Wara li tabret il-mewt tal-eks Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dom Mintoff, kienu diversi l-pajjiżi li bagħtu l-kondoljanzi tagħhom lill-mexxej Laburista Joseph Muscat. Fosthom il-Partit Laburista Awstraljan li qal li Mintoff iddefenda drittijiet tal-ħaddiema u kellu rwol ċentrali biex jibni Malta ħilsa. Fost is-suċċessi ewlenin ta' Mintoff li refera lihom il-Partit Laburista Awstraljan hemm il-welfare state u l-introduzzjoni ta' edukazzjoni b'xejn għal kulħadd. Charles Muscat, ir-rappreżentant tal-Partit Laburista Awstraljan, għal kull min kien imġiel jemigra lejn l-Awstralja jiftakar sew il-jasar u l-faqar li kien hawn f'pajjiżna. Il-Konsolat tar-Repubblika Ċeka f'Malta fakkar b'ton kbur ir-rabtiet kummerċjali, ekonomiċi u kulturali li gvern immexxi minn Dom Mintoff kellu mal-eks Repubblika Ċeka. Dawk l-istess rabtiet li rriżultaw f'investiment barrani dirett b'żewġ fabbriki f'pajjiżna li ħadmu 400 ħaddiem Malti. Ittra oħra ta' kondoljanzi nbatet mill-Prim Ministru tal-Mauritius li qal li Mintoff ser jibqa' mfakkar għal kontribut sinifikat li ta' l-progress ekonomiku ta' pajjiżna u biex jistabbilixxi il-welfare state. L-Assembleja Parlamentari tal-Mediterran fitra oħra lil Joseph Muscat esprimiet id-dieqa għall-aħbar tal-mewt tal-eks Prim Ministru Dom Mintoff. L-Assembleja tgħid li l-viżjoni, ir-rwol u d-determinazzjoni ta' Mintoff biex jippromovi l-paċi, sigurtà u stabilità fil-Mediterran kienet strumentali sa mill-lat finali ta' Helsinki. Is-Segretarju Ġenerali tal-Assembleja Parlamentari tal-Mediterran Sergio Piazzi jgħid li Mintoff ser jibqa' mfakkar għal żmien twil minn nazzjonijiet li għadhom qed jinbnew bħala persuna li kontribwixxiet biex trawwem sens ta' gburija u identità fost l-aktar popolazzjonijiet żgħar tal-Mediterran. Il-Kumitat Reġjonali Għawdex irringrazzja lil Perit Mintoff tax-xogħol u ġid kbir li wettaq matul il-ħidma politika tiegħu, speċjalment fejn jidħol Għawdex u l-Awċin. L-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Awċija wkoll faħret lil Mintoff għall-iżviluppi ekonomiċi u soċjali ta' Malta. U l-Malta Dockers Union irrikonoxxiet il-kontribut enormi u l-miżuri kuraġġużi li l-Perit Mintoff implementa matul il-ħajja politika twila tiegħu favur l-interess ta' pajjiżna. L-akbar fosthom bil-ħolqien tal-welfare state li qeret il-faqar minn pajjiżna u ta' dinjità u ħajja diċenti lill-eluf ta' Maltin.